Il-mexxej Laburista u Prim Ministru Robert Abela kompla jinjora l-kriżi li għandu fiħdanu u maqtuħ totalment mir-realtà is-sokta bl-attakki partiġani. Minflok indirizza r-rabja ta' poplu wara r-rapport tal-Kummissarju għall-Standards il-ħadd filgħodu Abela inħela jattakka lil Partit Nazzjonalista waqt corner meeting f'Ħażebbuġ. Robert Abela kompla jinjora għal kollox l-appelli tal-MEA, il-Kamra tal-Kummerċ, il-Gazzetti tal-ħadd filgħodu u l-Partit Nazzjonalista sabiex jieħu azzjoni fil-konfront tal-Ministri Clayton Bartolo u Clint Camilleri wara illi Amanda Muscat daħlet fil-bot ma' 70,000 euro mingħajr m'għamlet xogħol rikjest minna u mingħajr kwalifiċi neċessarji. Minflok indirizza l-weġġat tal-ħaddiem il-Laburist ġenwin u wera illi verament irid ibiddel ir-rotta, il-Prim Ministru kompla jnawwar subajh fil-ferita u qal illi din kienet ġimgħa mill-isbaħ. Kienet ġimgħa mill-iktar sabiħa Budget Week għaliex Malta tiġi għalina dejjem l-ewwel u qabel kollox. Wara l-attakki fuq il-Partit Nazzjonalista mimlija rabja u tiħil qalb, Robert Abela dawwer ir-retorika tiegħu għal fuq il-kwalità tal-ħajja slogan ġdid li għall-konvenjenza politika tiegħu wara d-daqqa elettorali ta' Ġunju li għadda, isset jirkeb fuq il-karru li ilu sentejn u nofs jisħaq fuqu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg. Madankollu, bħalma semma l-editorjal tal-ġurnal The Malt Independent, hemm differenza kbira bejn li tajt xi ħaġa u li tatwa. L-editorjal qal illi l-Labor issa ilu fil-poter għal kważi 12 sena u żgur m'għandux il-kredibilità fejn għandha x'taqsam il-kwalità. Dan għaliex l-editur saq illi l-Partit Laburista daħħal mentalità li kollox jgħaddi u li huwa ferm diffiċli illi temmen illi l-Labor se jagħtina qabża fil-kwalità meta ma tistax tgħum fil-baħar għax ikun hemm niġġes bidrenaġġ jew slime. Jekk il-problemi ta' traffiku jkomplu jiżdiedu l-kriżi fis-saħħa tkompli tiddeterjora għaliex il-gvern innifsu daħħal il-pajjiż f'dejl fraudolenti. L-editorjal saħaq li diffiċli temmen in-narrattiva ta' kwalità tal-Prim Ministru jekk familji mhux ilaħqu mal-ħajja fil-waqt li tal-qalba jingħataw l-eluf ta' euro għax ixejru bandira ħamra u l-Ministri jibqgħu jmorru kontra l-etika mingħajr riperkussjoni. Fi kliemu biex pajjiżna jitlaq mill-ekonomija tal-kwantità u tmur għal dik ta' kwalità irid aktar minn miraklu. Madankollu, Robert Abela kompla jinjora dawn l-appelli u l-ħadd filgħodu kompla jipprova jmewwet il-kriżijiet illi għandu fiħdanu.